Fuqek il-Lut tlewmu bejnietom u bdew jgħidu kif jista' dan jagħtina ġismu biex nikluh. Ġesu mela qalilhom: tassew ngħidilkom, jekk ma tiklux il-ġisem ta' bin il-bniedem u ma tixorbux demmu, ma jkollkomx il-ħajja fikom. Min jiekol ġismi u jixrob demmi għandu l-ħajja ta' dejjem u jiena nqajmu mill-imwiet fl-aħħar jum. Għax ġismi huwa tassew ikel u demmi u tassew xorb. Min jiekol ġismi u jixrob demmi jibqa' fija u jiena fih. Bħalma batni l-missier li hu ħaj u jiena ngħix b'missieri, hekk ukoll min jiekol lili u wkoll jgħix bija. Dan huwa l-ħobs li niżel mis-sema, mhuwiex bħal dak li kienu missierijietkom u mietu. Min jiekol minn dan il-ħobs jgħix għal dejjem. Dan qalu huwa u jgħallem fis-sinagoga f'Kafarnawm. Ħafna dixxipli tiegħu meta semgħuh qalu: ibes dan il-kliem, min jiflaħ jisimgħu? Ġesu ntebaħ waħdu li d-dixxipli tiegħu kienu qegħdin igergru fuqek u qalilhom: dan il-kliem qiegħed ifixkilkom. Mela xi tgħidu kif ukellkom taraw il-bin il-biniedem tiela fejn kien qabel? U l-ispirtu li jagħti l-ħajja, il-ġisem ma jiswa l-xejn. Il-kliem li jinettilkom huwa spirtu u ħajja, iżda hemm xi wħud fostkom li ma jemnux. Għaliex Ġesu kien jaf sa mill-bidu min kienu dawk li ma jemnux u min kien dak li kellu jitradih. U s-sokta jgħidilhom: kien għalhekk li jinettilkom li ħadd ma jista' jiġi għandi jekk il-missier ma jagħtihx li jiġi. Min dakinhar bosta mid-dixxipli tiegħu telquh u ma baqgħux imorru warajh. Imbagħad Ġesu qal l-tnax: tirdux titilqu intom ukoll? U jġeb Xmum Pietru: mulej, għand min immorru? Inti għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem u aħna minna warafna li inti l-qaddis ta' Alla. Qalilhom Ġesu: mhux jien kont li għażiltkom lilkom it-tnax? U madana kollu wieħed minnkom huwa xitan. Kien qiegħed jgħid għal Ġuda ta' Xmun l-Iskarjota għax kienu li kellu jitradih u wieħed mit-tnax. Kull wieħed minna jeħtieġ li jiekol biex isostni ruħu. Mingħajr ikel ma jkollniex enerġija biex nagħmlu xogħolna, l-eżerċizzju, biex noqogħdu attenti u biex fuq kollox ngħixu.
il-ġisem għandu sistema inkredibbli ta' kif iħaddem l-ikel għall-aħjar nutriment tiegħu. Però l-ħalliq kien jaf lilna għamilna ġbija tiegħu. Allura barra li għandna ġisem għandna wkoll ruħ. Ġesu tagħna lilu n-nifsu b'mod litterali għaliex ġismu huwa nutriment ta' ruħna. Bħalma mill-ikel sustanzjuż nieħdu l-enerġija biex ġisimna jiġilet il-mart u l-mikrobi. Hekk ukoll minn Kristu aħna nieħdu l-enerġija u l-qawwa spiritwali biex ruħna tiġġieled il-mart spiritwali u d-dnub. Kien diffiċli għall-ewwel dixxipli jisimgħu lil-Ġesu jitkellem dwar il-fatt li ridu jiklu lil-ġismu. Aħna llum dan il-kliem drajnieh. Imma x'fidi għandek fl-Ewkaristija? Temmen li dik hi l-preżenza ħajja u naturali ta' Ġesu? L-Apostli jagħżlu li jibqgħu ma' Ġesu minkejja li xi dixxipli bdew jitilqu għax rawh diffiċli l-kliem ta' Ġesu. Lest li tgħix ta' nisrani b'mod sħiħ jew tagħżel fejn jogħġbok u fejn ma jogħġbokx. Nipproponi li nitlob l-għajnuna ta' Ġesu biex ikattar fija l-fidi fih u li nagħmel li nista' biex napprezza u nirċivi ta' spiss lil Ġesu fl-Ewkaristija.